Internazzjonali tal-Kuntentizza, il-President Marie-Louise fetħet il-bibien tal-Ġnien Sigriet fil-Palazz ta' Sant'Anton għat-tfal ta' kull età, organizzat mill-Fondazzjoni tal-President għal-ġid tas-soċjetà. Kull nhar ta' Sibt bejn April u Ġunju fil-ġnien privat tal-President se jsiru attivitajiet edukattivi għat-tfal. Nutilizzaw dil-faċilità sabiħa għat-tfal tagħna bi programmi li huma ta' edukazzjoni informali bl-iskop li jiġu empowered iktar. It-tfal se jkunu mistiedna jipparteċipaw, imma mhux b'mod passiv, b'mod attiv. Il-President spjegat li din l-inizjattiva qed issir wara konsultazzjoni ma' tfal li talbu għal iktar spazji miftuħa fejn jilagħbu u jimirħu fil-kreattività tagħhom. Hija spjegat li l-5 programmi f'dan il-proġett jiffukaw fuq l-inklusività tant li wieħed minnhom u maħsub għat-tfal neqsin mismieħ. Fil-programm Sfin Kreattiv it-tfal se jitalmu li l-komunikazzjoni mhix marbuta biss mad-diskors, iżda li hemm forom oħra ta' komunikazzjoni bħal-lingwa tas-sinjali. Il-proġett Aqra miegħi Read with Me din is-sena se jkun estiż għal tfal ta' bejn l-4 u s-6 snin. Din l-attività ta' litterizmu bikri bis-sem tal-ġenituri għandha lan li tkebbes l-imħabba l-qarri bil-Malti u bl-Ingliż fost it-tfal fl-ewwel snin ta' ħajjithom. Se jerġa' jsir il-proġett Bravi li permezz ta' wirja bil-pupazzi se jitwasslu diversi messaġġi pożittivi għat-tfal. F'attivitajiet oħra li se jsiru f'dan il-ġnien, it-tfal se jkollhom l-opportunità jesprimu l-kreattività tagħhom fost oħrajn permezz tal-arti. Waqt li permezz tal-proġett Fonsu il-Fenek, it-tfal se jkunu immotivati jiklu aktar ħaxix u frott. Il-ġenituri huma mħeġġa li jidħlu f'din id-dinja maġika ma' wliedhom.